B'investiment ta' €2 miljun se jibda xogħol ta' tisbieħ fuq il-promenad ta' Taxbiex u l-imsida fuq medda ta' kważi 9 kilometru. F'konferenza stampa fuq ix-xatt ta' Taxbiex il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-proġett jinkludi t-twessieħ tal-promenad. Għaldaqstant flimkien mal-GHRC pjanajna promenad li se jitwassa lejn il-baħar, se jkun hemm faċilitajiet xorta waħda sajjieda, se jkollna bicycle lane mill-isbaħ, sigurtà permezz ta' CCTV cameras, u dan huwa investiment ta' €10 miljun, ġifieri n-nies tal-imsida u ta' Taxbiex jistgħu igawduh. Il-proġett jinkludi wkoll karreġġjata għar-roti, bankijiet ġodda, sistema ta' dawl ġdida u pavimentar akbar. Il-Ministru Mizzi qal li dan il-proġett se jkun parti minn proġett holistiku ta' promenad akbar li jibda mill-Belt Valletta u jwassal għal San Ġiljan. U jkollna one promenade li huwa komdu aċċessibbli għal kulħadd, ikollok bike lane komuni wkoll biex kulħadd ikun jista' juża r-rota tiegħu wkoll in a safe manner. U naħseb dawn huma affarijiet sbieħ ukoll. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzo Azzoppardi qal li dan il-proġett huwa parti mill-viżjoni tal-Gvern biex jiżdiedu l-ispazji miftuħa u ta' rekreazzjoni fiż-żoni turistiċi. Bħala parti minn proġett ta' pjan ta' Gvern li jkollna aktar spazji miftuħa. Ovvjament mħabba l-attività li hawnna hawnhekk wieħed ukoll irid jara b'mod għaqli it-timing meta jibdew dawn it-tip ta' proġetti biex naraw illi jkun jinħoloq l-inqas inkonvenjent u li naraw ukoll illi ir-realtajiet u l-isfidi kollha meħtieġa jiġu indirizzati. Is-Sindku tal-Imsida Margaret Baldacchino Ċefaj u s-Sindku ta' Taxbiex Meg Zammit qalu li bil-flus li se jiffrankaw se jagħmlu proġetti oħra ta' fejda fil-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.